Joseph Muscat esprima il-fema tiegħu kif kellu dritt illi jagħmel, għandu dritt jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu u naturalment ħadd mhux se jżommu milli jagħmel dan. U għaldi se jtaqa' man-nies wiċċ imbuċ. Għal min taħseb li kienet jirriferi? Għandu dritt li jitkellem ma' kulħadd u jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu bħal kull ċittadin ieħor f'dan il-pajjiż. Għalhekk dejjem tkellimna aħna li kulħadd huwa meqjus l-istess quddiem il-liġi u nittama li anke l-qrati tagħna jqisu lil kulħadd l-istess quddiem il-liġi. Li teddid l-istituzzjonijiet? Assolutament, jien dejjem nitkellem b'rispett sħiħ lejn l-istituzzjonijiet u tafu kemm għamilna bidliet f'dal-aħħar sentej biex tajna fiduċja sħiħa lill-istituzzjonijiet. Imma mbagħad bħala kap tal-eżekuttiv nfakkar li stat demokratiku jimxi fuq il-prinċipju ta' checks and balances. Mela allura l-istituzzjonijiet it-tlet branki tal-istat għandhom dat dover sagrosant fuqhom illi jiċċekkjaw u jibbilanċjaw lil xulxin. Biraħ konċar ħafna jiena tennejt il-fiduċja tiegħi fl-istituzzjonijiet imma fejn bħala kap tal-gvern inħoss illi hemm nuqqas ta' proporzjonalità bejn ir-riċerka għall-verità u r-riċerka tal-verità tibqa' sagrosanta. U l-mezzi użati hemmhekk huwa doveruż fuq biex nitkellem u hekk qed nirreferi limitatament għalfejn l-inkjesta il-maġistrat inkwirenti ħasset illi kellha taħtaf il-mobile phones ta' żewġ tfal żgħar. Taf xem fuq il-mobile phones imma taf xem fuq il-mobile phones ta' tfal iżin jista' jkun evidenza wkoll ma tafx. Għalhekk dejjem l-importanza tal-proporzjonalità u naħseb il-ġudizzju tagħhom fuq dil parti tal-episodju n-nies u meta qed nitkellem in-nies b'mod ġenerali naħseb għamluh waslu għal ġudizzju ċar ħafna l-bieraħ. And given yesterday's events, shouldn't the prime message have been that this shows no one is above the rule of law? Given yesterday's events, shouldn't your prime message have been this shows no one is above the law? Why instead did you send kind of veiled messages and threats to the magistrate? La naqbel miegħek li kien hemm veiled threats u wis anqas xi forma ta' teddid lejn il-maġistrat inkwirenti. Assolutament, anzi il-messaġġ konsistenti ta' dan il-gvern f'dal aħħar sentej kien li ħadd ma huwa il fuq mill-liġi. Imma mbagħad huwa kif ġa weġibt lil Tim, kulħadd huwa ugwali quddiem il-liġi u ħadd ma jista' jiġi trattat b'mod iktar rigorus għaliex xi darba kellu kariga jew oħra. Kulħadd huwa ugwali, naqbel miegħek kompletament. Kulħadd irid jiġi trattat bl-istess mod quddiem il-liġi. And when did you find out about the planned search? Skużi? When did you find out about the planned search? Ifhem naħseb dik id-domanda ħer saqsija Jason Azzopardi għaliex illum nifhmu ċar dak illi kiteb pubblikament nhar il-ħadd fejn ma ddejjaq xejn juri li kien jaf b'dak li kien ser iseħħ mhux biss li m'għandu ebda kariga kostituzzjonali li tippermettilu li jkun jaf. Imma ma ddejjaq xejn illi fuq is-social media jikteb illi kien llum il-bieraħ ħansi fimniħ tajjeb dak illi rid jgħid. Imbagħad jekk inti se temmel lil kap tal-oppożizzjoni f'dak li qal il-bieraħ li jien instigajt xi search fuq Joseph Muscat biex numiljah. Mbagħad dik hija kwistjoni oħra. Għalhekk illi l-kap tal-oppożizzjoni ma jemnu ħadd. The question was when you found out. Prim Ministru. The question was when you found out about the planned search. Nerġa' ngħidlek illi jkun aħjar li staqsil Jason Azzopardi. Prim Ministru. Prim Ministru. Qal li kien jaf in advance li se jsir tfittxija ta' hemm bżonn ta' investigazzjoni fuq min illi kjaħlu din informazzjoni. Dik id-domanda għandek tagħmilha lil Joseph Muscat. Prim Ministru, il-ħidma li għamiltu fl-aħħar sentej kemm tikkumplementa l-statements li il-bieraħ ta' fiduċja li tajtu fil-qasam tal-ġudikatura fost. Definittivament u jiena nibqa' ntenni l-fiduċja tiegħi fl-istituzzjonijiet. U meta qed nitkellmu dwar istituzzjonijiet maħniex qed nitkellmu dwar il-maġistratura inkwirenti biss qed nitkellmu dwar l-FIU, qed nitkellmu dwar il-Pulizija, qed nitkellmu dwar l-Armata, l-istituzzjonijiet b'mod ġenerali. U għalhekk l-importanza illi fil-ħidma tagħhom l-istituzzjonijiet tagħna jħarsu lejn prinċipju ewlieni biss, ir-retta amministrazzjoni tal-ġustizzja u li ma jħallu lil ħadd jużhom għal ebda ieħor. Ir-reazzjoni li kien hemm il-bieraħ minn diversi kwartieri assoċjati mal-Partit Nazzjonalista u mill-kap tal-Partit Nazzjonalista nnifsu juri b'mod mill-aktar ċar illi għall-Partit Nazzjonalista t-tisħiħ tal-istituzzjonijiet ifisser li jdaħħlu lill-istituzzjonijiet fil-logħba partiġjana u jużaw l-istituzzjonijiet għall-logħba partiġjana tagħhom. ħafna supporters tal-Partit Laburista li jridu lura li Joseph Muscat jerġa' joħroġ għall-elezzjoni. Taħseb li jekk għandu jagħmel? Joseph Muscat diġà tkellem ċar huwa nnifsu. Joseph Muscat diġà tkellem ċar dwar dan il-punt numru ta' xhur ilu u ma naf illi nbidel xejn minn dik il-pożizzjoni. kellek tkun Dubai? Dubai Expo. Il-trip ta' Dubai għaliex kif taf inti u kif jaf kulħadd
kien hemm il-mewt tal-President tal-Parlament Ewropew David Maria Sassoli, u mbagħad il-Parlament Ewropew estenda invit lil kapijiet tal-Istat sabiex jattendu għal ċerimonja li nżammet nhar it-tnejn illi għadda, u jiena ħassejt li l-prijorità kienet li nkun flimkien ma' mexxejja oħrajn, fosthom kien hemm il-Prim Ministru Taljan, Prim Ministru tal-Luxemburg, il-Prim Ministru Grieg, kien hemm ukoll il-Prim Ministru Kroat, li ħassejt li kelli nkun qiegħed hemmhekk u nagħti r-rispetti tiegħi lil ħabib kbir tiegħi lil David Maria Sassoli li tul dal-aħħar sentejn ħdimna ħafna mill-qrib flimkien, u mbagħad inżammu wkoll meeting ieħor importanti kif taf tajjeb li kien weħed pubbliku ma' Roberta Metsola.